Taħsbuni ċasta, imma jien kollox naf. Araġi. Dak għandu grazzja ma' dik, imma dik lanqas idea, dik tgħix kemm tħoff tiftaħar u dak tgħix kemm jistħi minna u dik flok tfarfar l-amara tfarfar mix-xogħol, l-oħra tfarfar sew u ma gednuma dejjem sal-art, hawn oħrajn dejjem bin-nervi u daw it-tnejn kemm huma supervi, dik trida tal-irjali. Imma żo, minflok noqogħdu nparlaw fuq in-nies, mhux aħjar naqraw xi ktieb. Iċ-ċelebrazzjoni. Fl-aħħar, il-jum tant mistenni kien wasal. Il-fervur fil-palazz tar-Re Riccardo beda jinħass mhux ħażin. Kollox kien lest għall-ewwel żjara rjali tar-Re Leonardo fil-gżira ta' Chikawa. Biex ngħidu l-verità kollha, mhux iċ-Ċikawani kollha kienu konvinti minn dak li kien qed jipprova jagħmel ir-Re Riccardo dwar il-ħbiberija imġedda mal-Litvani. Iżda meta semgħu bl-enerġija u l-interess li r-Re Riccardo kien qed jixħed f'dan il-proġett, kulħadd rid jara li din iż-żjara tkun memorabbli. Minn daqshekk ingħatat attenzjoni għal kull dettall. Is-sefturi qattaw sigħat sħaħ iżejnu il-palazz tar-Re bl-iffien ornamenti. U xi ngħidu għal koki tal-palazz. Dak mhux binqas, ħadmu bla qiegħda lejl u nar biex jippjanaw il-menù li kellu jiġi servut tul iż-żjara rjali. L-attività ma kienx fil-palazz biss. Fit-toroq tal-gżira kien hemm moviment sħiħ. It-toroq minnejn kellu jgħaddi ir-Re Leonardo twittew sewwa ħalli żgur ma jsibx ħofor fit-triqtu lejn il-palazz waqt li ġew imżejna bi bnadar taż-żewġ pajjiżi. Kulħadd inħakem minn ferħ tal-mument u kif mistenni fuq quddiem-net ma kienx jonqos ir-Re Riccardo. Għall-okkażjoni daqshekk speċjali dan żanżan libsa blu skur u mantil twil aħmar ikaxkar mal-art. U fuq rasu xeħed il-kuruna tal-Buż nannu li kienet ilha ma tintlibes minn ċentinarju. U bir-raġun għaliex tgħidx kemm kienet ilha? Arturo kien imħasseb kif ir-Re seta' jżomm dik il-kuruna daqshekk tqila fuq rasu tul iċ-ċerimonja kollha. Iżda skont kif żvolġew l-affarijiet, il-ħsibijiet ta' Arturo kellhom imorru f'direzzjoni oħra f'nofs iċ-ċerimonja. Xirrid ngħid biha din il-frażi? U le, tinkwetawx, kollox mar kif ippjanat. Ir-Re Leonardo wasal fil-palazz ta' Chikawa fil-ħin stabbilit. U ġie milquh minn applawżi tal-folla u daqq tal-fanfara mill-mużiċisti tar-Re Riccardo hekk kif telaq it-taraġġ tal-palazz. Fit-tarf tat-taraġġ sab li r-Re Riccardo jistennieh li laqgħu bl-akbar ferħ u ppreżentalu li membri tal-familja tiegħu. Wara ċ-ċerimonja komplet bid-diskorsi tal-okkażjoni miż-żewġ tirajiet. U kif jgħidu, fl-aħħar tal-mazzita issib iż-żbiba.
tinħaraq xi ħaġa.